Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien in-nies ġabu quddiem Ġesu wieħed imbikkem maħkum mix-xitan. Ġesu keċċa x-xitan u l-imbikkem qabet jitkellem. In-nies staġbu u bdew jgħidu: ħaġa bħal din qatt ma deret f'Iżrael. Imma l-Fariżej qalu: dan bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten qiegħed ikeċċi x-xjaten. Ġesu dar li bliet kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi, ixandar l-Evanġelju tas-Saltna u jfejja kull xorta ta' Mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. Ra n-nies u tħassarhom għax kienu mdejqa u mitluqa bħal naċ bla raj. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu: il-ħsad huwa kbir, iżda l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bitna. Din is-silta mill-kapitlu 9 ta' San Mattew hija maqsuma f'żewġ partijiet. L-ewwel waħda huwa proprju miraklu straordinarju, in-nies stess jgħidu hekk, meta Ġesu jiltaqa' ma' raġel imbikkem maħkum mix-xitan. Ġesu jkeċċi x-xitan minn dan ir-raġel u l-imbikkem jibda jitkellem. Min jaf kemm il-darba aħna jkollna diffikultajiet ta' komunikazzjoni bejnietna. Mhux għax inkunu imbikmin fiżikament, imma għaliex nirrifjutaw li niddialogaw ma' xulxin. Illum nitolbu l-Ġesu jeħlisna minn daw il-ħitan li ntellgħu għal xulxin u li ħeles lill-imbikkem il-ħakma tax-xitan u taħ il-kelma mill-ġdid jagħmel ukoll hekk f'tant sitwazzjonijiet fil-familji, fis-soċjetà. Niftakar faħwa ma jkellmux il-xulxin. Ġirien ma jkellmux il-xulxin. Nies ma jsellmux il-xulxin, anzi jaħarbu l-xulxin. U anke fis-soċjetà kultant nirrifjutaw li niddialogaw. Kulħadd jgħajjat il-biċċa tiegħu imma qatt ma niddialogaw. Għandha bżonn il-mulej jeħlisna minn din il-kefrija għax aħna jisna mbikma għal xulxin. It-tieni ħsieb li jġini hija ir-reazzjoni differenti tan-nies u tal-Fariżej. Qed jaraw l-istess ħaġa. In-nies staġbu bdew jgħidu ħaġa bħal din qatt ma deret f'Iżrael. Il-Fariżej li jifhmu minn għalihom jifhmu jakkużaw il-Ġesu li qed jirnexxielu jiftiem max-xitan biex jagħmel show. Din hija mhux biss nuqqas ta' fiduċja f'Ġesu, imma kalunja ħarxa. Meta aħna naffaċċaw xi nies li jinterpretaw dak li nagħmlu bl-iżjed mod negattiv possibbli, niftakru f'Ġesu. Għadda minna hu se neħilsu aħna. It-tieni biċċa tal-Evanġelju Ġesu jinnota lin-nies li jisom naċ bla raj. Aħna għandna ħafna kapijiet fid-dinja, mhux bil-fors għandna r-rajja, dawk li jieħdu ħsieb tas-sew. U Ġesu lin-nies li kellhom ir-rejiet, kellhom il-gvernaturi, imma rom imdejqa u mitluqa u tħassarhom. Dan il-verb mhuwiex it-tħassir ta' min kemm qed nitħassrek imma ta' xi ħadd li jinkwieta tassew għalik. Huwa verb qawwi ħafna fl-Evanġelju. Dak li kważi tħolli l-vixri tiegħek
bil-kura, bl-għoża, bl-imħabba, bil-ħniena, bis-sens ta' protezzjoni. Da kollu joħroġ minn dan il-verb tħassarhom, rom bħal naċ bla raj. Għalkemm kellhom ħafna kapijiet, reliġjużi, ċivili, imma xorta kienu naċ bla raj. U Ġesu jiftakar li il-missier għandu ħsad kbir, imma l-ħaddiema huma ftit. U x'jgħidilna nagħmlu biex ikun hemm ħaddiema fil-ħsad? Itolbu lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Mela aħna meta nitolbu għal vokazzjonijiet qed insegwu l-kmand ta' Ġesu. Xi ħaġa li hemm bżonn niftakru huwa li aħna maħniex sidien il-ħsad. Il-ħsad mhux tagħna. Aħna ħaddiema mibgħuta minn sit il-ħsad għal ħsad tiegħu. It-tentazzjoni hija li aħna nippossedu. Meta il-Papa Franġisku jitkellem dwar San Giuseppe ħobb jirrepeti li aħna ngħidulu San Giuseppe ta' qalb safja, l-arus kastissimu ta' Marja Verġni. Papa jgħid mhux biss kwistjoni ta' sess, imma l-fatt li Giuseppi għex il-missjoni tiegħu mingħajr ma jkun padrun, mingħajr ma jkun dittatur, mingħajr ma jgħid il-Madonna u Ġesu tiegħi. Ma kienx dik il-qalb ta' San Giuseppe. U min irid jgħix il-kastità, dan irid jitgħallem. Meta inti tħares lejn persuna, ħares lejha b'qalb safja. Dik mhux tiegħek, anke jekk hija martek, anke jekk hu żewġek. Mhix kwistjoni ta' possess oppressiv, veru ngħidu huma espressjoni sbieħ il-mara tiegħi, ir-raġel tiegħi, għax hemm mogħtja li inti lqajt, imma mhux li tuħu possess li joħnoq, u allura jkollok dritt anke titratta l dak li jkun mod aħrax jew kattiv. Santa Maria Goretti, jekk irridu nifhmuha illum bħala qaddisa rilevanta lina, rridu niftakru din it-tifla f'qajra ta' 12 sena ma kellix ħafna skola, Maria Goretti. Kienet ġejja minn familja ta' bdiewa li minn Corigliano marru Nettuno fejn hemm is-santwarju iddedikat lilha llum. U hemmhekk għexet, ma tantx għexet fit-tul, għax min l-aggressur qatilha ħafna daqqiet ta' sikkina bir-rabja li kellu għax qaltlu le għas-sess. Meta kellha 12 sena, ta' 12 sena. Ma metiġ dak il-ħin damet ftit ġranet agonija, laħqet għamlet il-preċett fuq is-sodda tal-mewt u ħafret lil min ta' dawk id-daqqiet kollha. Fl-1950 il-Papa Piju XII ikkanonizza, kien hemm preżenti omma. Jgħidu l-Papa lill-omma qalilha m'intix qed tifraħ qed tara t-tifla tiegħek qaddisa, qaltlu Sinjur, qaltlu jiena naf li t-tifla tiegħi mejta. Qatlu ili l-omm beqgħet bil-weġa, anke meta tara l-tifla iddikjarata qaddisa mill-Papa. Min qatilha ikkonvert anke bit-talb ta' Maria Goretti u għex l-aħħar snin, ħafna snin ta' ħajtu b'ħajja eżemplari. Aħna nfakru tant verġni martri tal-ewwel sekli, Agnese, Ċeċilja, Anastasja. Illum qegħdin infakru martri u verġni tas-seklu 20. Nitolbu l-interċessjoni ta' Maria Goretti għan-nisa kollha, għaż-żgħażagħ kollha, irġiel u nisa, li ħafna drabi jiltaqgħu mal-esperjenza tas-sesswalità f'ambjenti violenti, anke bl-immaġini, anke bil-viżwal, biex il-mulej,
ilaqqaħħom mażbuħija ta' dan il-lingwaġġ ta' mħabba. Li għax huwa lingwaġġ ta' mħabba għandu is-safa sabiħa tiegħu.